Kontijiet ta' dawl u l-gass ta' konsumaturi fir-Renju Unit li għandu fideh One News juru bl-iswed fuq l-abjad id-differenza sostanzjali fil-kontijiet li ħallsu residenti fir-Renju Unit meta mqabbel mal-kontijiet li qed inħallsu f'Malta, illi magħhom b'differenza mir-Renju Unit jinkludu wkoll l-ilma. Fil-fatt One News jista' juri żewġ kontijiet oriġinali ta' żewġ familji differenti fir-Renju Unit. Fl-ewwel kont li jkopri perjodu ta' xahar wieħed biss, familja partikolari fir-Renju Unit tera la kont tad-dawl ta' aktar minn 125 lira sterlina. Dan jammonta għal aktar minn 140 euro. Intant fl-istess kont, il-konsumatur kellu jħallas aktar minn 240 lira sterlina jew aktar minn 270 euro għal gass. Bekk b'kollox dan il-konsumatur f'xahar wieħed biss kellu kont tad-dawl u l-gass li jammonta għal aktar minn 366 lira sterlina. B'kollox dan ifisser aktar minn 427 euro għal xahar wieħed biss. Intant konsumatur ieħor li għaddinna l-kont tad-dawl u l-gass tiegħu kellu ċifri simili. Il-kont tad-dawl u l-gass tiegħu qabeż il-186 lira sterlina għal kull wieħed mis-servizzi għal total ta' aktar minn 372 sterlina jew 424 euro f'xahar wieħed biss. Fuq dawn il-kontijiet il-Gvern Britanniku ta' sussidju ta' 67 euro biss. Wieħed ma jridx jinsa li dan is-sussidju fir-Renju Unit se jiġi fit-tmiemu fil-ġimgħat li ġejjin. Wieħed ma jridx jinsa lanqas li dawn il-kontijiet ma jinkludux il-ħlas għas-servizz tal-ilma li jitħallas b'mod separat. Meta dawn il-kontijiet jitqablu ma' kemm qed jonfqu l-konsumaturi f'Malta, wieħed faċli jinnota d-differenza drastika li qed iħallsu il-Maltin għall-kontijiet. Grazzi għas sussidji tal-Gvern biex iżomm il-prezzijiet tal-enerġija, tal-fuels u tal-gass stabbli quddiem iż-żidiet internazzjonali ikkawżati mill-gwerra fl-Ukrajna, il-familji Maltin u Awċin qed jiffrankaw mill-inqas 1,700 euro fis-sena. F'ċilindri tal-gass il-familji Maltin u Awċin qed jiffrankaw milli jonfqu madwar 90 euro fis-sena jekk jużaw medja ta' 6 ċilindri fis-sena. Dan fil-waqt li jekk ikun smaw 15-il unit ta' dawl kuljum qed jiffrankaw 717 euro u 23 ċenteżmu fis-sena. Fil-fatt meta wieħed jgħod is-sussidji fl-2022 u anki dawk fis-seħħa l-2023, il-Gvern se jkun qed jonfoq aktar minn biljun euro. Mingħajr din l-allokazzjoni massiċċa, il-kontijiet kienu jisplodu l fuq b'aktar minn 140%.